Roħ sta iktar minn 350 euro. Dan fil-medicina Xeloda li tintuża fi trattament ta' xi tipi ta' kanċer u li minn 548 euro issa niżlet għal 190, prezz li huwa aħjar minn bnadi oħra fl-Ewropa. Tkellimna ma' chairperson tal-Awtorità tal-Mediċini il-Professur Anthony Seracino Glott li spjegalna dan f'aktar dettall. Qalilna li din il-medicina issa tilfet il-patent tagħha u qiegħda tinbih taħt forma ġenerika u għal daqstant il-prezz mill-kumpanija oriġinali waqa' sostanzjalment. Minkejja dan jidher li l-aġent lokali kien għadu qed ibih din il-medicina bil-prezz ta' 548 euro għaliex skontu dan l-istokk kienx traħ bil-prezz l-antik jiġifieri għoli. Aħna s-sintenni ma stennejniex li l-aġent jirraħħas il-medicina u fuq l-inizjattiva tal-Ministru Helena Dalli u l-intervent tagħha aħna stajna ndaħlu din il-medicina bil-prezz, bl-irħas prezz. Fil-fatt spjegalna it-triq li t-tieħdet. Aħna rajna kemm qed tinbih f'pajjiżi oħra u sibna dak li jissejjaħ parallel importer u tajnih il-permess biex iġib din il-medicina bl-irħas prezz possibbli. Huwa sab minn fejn importa din medicina fl-Ewropa u b'hekk importa l-medicina u issa poġġieha fis-suq fi żmien qasir ħafna bil-prezz ta' inqas minn 200 euro. Dwar dan il-past kellimna wkoll mal-Ministru Helena Dalli. Dan huwa parti mill-proċess li qegħdin nagħmlu aħna sabiex ikun hawn traħħiż tal-mediċini. Diġà raħħasna l-mediċini darbtejn. Dan huwa xogħol li qegħdin nagħmlu regolari aħna ma' l-importaturi biex naraw kif nistgħu lill-konsumaturi, lill-pazjenti natuhom prezz l-aħjar prezz li nistgħu għall-mediċina li għandhom bżonn. Il-Ministru sostniet li issa l-pazjenti kif ukoll il-Malta Community Chest Fund li tgħin il-pazjenti laħqu max-xieri ta' din il-mediċina se jgawdu minn dan ir-roħs.